Il mulei macum. Arim el Evangelium scon San Marc. Dak iż-żmien telaq Ġesù flimkien mad-dixxipli tiegħu lejn l-irħula ta' Ċeżarija ta' Filippu. Huma mmexxin lid-dixxipli tiegħu għamlilhom din il-mistoqsija. Min jgħidu n-nies li jien? Weġbuħu qalulu Ġwann il-Battista, oħrajn Elija u oħrajn wieħed mill-profeti. Staqsihom, imma intom, min tgħidu li jien? Qabeż Pietru u qallu inti l-Messija. Imbagħad ordnalhom ħafna biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq. U beda jallimhom fuq li kien meħtieġ li bin il-bniedem ibati ħafna, ikun meħċud mill-anzjani u mill-qassisin il-kbar u l-kittieba, joqtluh u għar tliet ijiem jerġa' jqum. Fuq dan kellimhom ċar. Pietru ġibdu lejh u beda jlumu. Iżda hu dari ħares lejn id-dixxipli tiegħu u ċanfar lil Pietru u qallu itlaq minn quddiemi ja xitan, għax m'intix taħseb fil-ħwejjeġ ta' Alla imma f'dawk tal-bnedmin. Sejjaħ lejh in-nies flimkien mad-dixxipli tiegħu u qalilhom: jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiċħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifa, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi u tal-Evanġelju jisalva. Għax jiswielu l-bniedem jekk jikseb id-dinja kollha imbagħad jitlef ħajtu. Il-kelma tal-mulej. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bid. Ma nafx jekk tinnutawx lis-saċerdot mingħajr ħafna ajjat meta ibus il-Vanġelu jgħid din it-talba li għadni kemm qed jien ukoll. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minn dnubietna. U llum il-Vanġelu wieħed minn dawk li jorokna orika tajba. Li wnet Ġesù jagħmel mistoqsija lid-dixxipli li qegħdin isegwuh huma sejrin post sabiħ ħafna taħt il-muntanji Ċeżarija ta' Filippu. U jgħidilhom imma n-nies min jgħidu li hu, ma l-mistoqsija li żgħet importanti għal Ġesù hija dik li jagħmel lilna, li jagħmel lili u lilek illum. Imma intom min tgħidu li jien? Fi kliem ora jien, Ġesù, min jien għalik? Issa sew tajdlu mhux xi statwa sabiħa meta jkolli bżonn nixeli laxema? Issa sew Sinjur. Ma nafx ta' min jaf kemm kieku jkollu jkellimna hekk nirrispondu b'dan il-mod. Ma tajjeb nistaqsu lilna nfusna llum, Ġesù min hu għalija? Xi ħaġa li jiena mpoġġi fil-vetrina li noħroġ għal-ġimgħa kbira jew għal-miliet daqqa kurċi fis u daqqa bambin ħelu li nitolbu meta jkolli bżonn? Jew xi ħadd li jimlili qalbi blaċċ għat-tajjeb għal Alla li fħuti nara anke xbija tiegħu dak li se jgħidli kont bil-ġuħ u tmajtni, kont bil-għaġġ u sqejtni. Danu Ġesù. Ġesù li jgħid li aħfer u jaħfrulek. Li jgħallimni anke nħobb il-mina milli l-sar, għax ħaġa diffiċli. Ma jridx imma li d-dixxipli, mod speċjali Pietru li jarfuh inti l-Messija, il-imwiet, il-midluk tal-mulej, li il-Missier jgħid fuq dan u ibni l-Ażiż, isimgħu lilu, isimgħu lilu, dak li għandu x'jgħid, mhux biżgħet ixellu x-xema lil qalb ta' Ġesù.
Tisimaw jgħidlek jien ta' qalb ħelwa u wumli. Inti qed tur iħlewwa mal-proxmu, qed tur umilta. Dik hija l-qalb ta' Ġesù. U meta inti id-dar tqim il-kurċifiss jew fil-ġimgħa l-kbira kalla jrid, ikonna l-purċissjonijiet neġġgħu lura għal daw it-tradizzjonijiet, imma xi jfissru għalina. Qed nieħduhom bis-serjetà seba' kelmiet qaddisa Ġesù għandi l-għaġġ, hawni jommok, aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Dan hu Ġesù għalina. U fil-milita aħna narmaw il-bambin, nifhmu li dak huwa l-iben ta' Alla magħmul bniedem. Pietru, meta jisma' l-Ġesù jitkellem fuq it-tbatija, fuq iċ-ċaħda, id-diskors ma tantx impressjonah, anzi jiġbdu leħ waħedhom u jibda jlum mhux qed tgħid li jridu jiġħduk, li se joqtluk. U mbagħad x'inhi din li tqum wara tliet ijiem mill-imwiet? U Ġesù lil Pietru ma jirrispondix privatament quddiem kulħadd. Itlaq minn quddiemi, jiġifieri jiena l-leader mhux inti. Ma ridx jgħidlu sparixxi tlaq lem, ma jgħidlu li tfixkil għax xajtan fisser xaħat li fixkel. Itlaq minn quddiemi jaxita. Jiena irrid immexxi mhux inti, allura wara, imxi wara inti. Fil-fatt imbagħad jgħid lil kulħadd min irid jimxi warajja. Mal-Pietru qed jgħidlu imxi warajja, tgħidlu itlaq minn quddiemi, mhux jiġifieri sparixxi murant il-mara. Ġalura minn fejn ġejt, le, inti timxi warajja, jiena mmexxi, u se jmexxi billi għallimna affarijiet nara diffiċli għan-natura tagħna, għax in-natura tagħna, Don George Preka kien jgħid, ma tafx tgħid biżejjed, dejjem tiġbed għal xawwata biex ngħidwa, mhux bil-qormi biss bil-Malti wkoll, jiġbed għal xawwatu dak. U aħnek magħmulin ma qogħdux nitkażaw Pietru għax aħna meta nisemgħu fuq it-tbatija u s-salib ngħidulu Sinjur mhux aħjar tbiddel naqra d-diska. U Ġesù jinsisti min irid jimxi warajja jiċħad lilu n-nifsu, jerfa' salibu kuljum u jimxi warajja. Tgħidli kif? Kemm hawn nies qed jgħixuha din il-kelma min għandu l-marti d-dar, min għandu tfal bid-droga d-dar. Min għandu xi ħadd l-isptar, ikollok tiġħad lilek innifsek, terfa' salibek u tgħidlu mulej, hekk se nimxi warajk. Il-fedeltà fi żwieġ taħsbu l-irħisa, saqsu li xaħat miż-żewweġ. Għandna lil l-assisin jgħidu n-nentom titkellmu fadertà għax m'intomx miż-żewġin. Jekk tiżżewġu malajt bidlu għad-diska, b'xi mod nagħtihom raġun jien il-miż-żewġin. Għaliex aħna m'hemmx għalfejn immutu martri bħal San Giorgio San Bastian biex inkunu żemmejn jom it-tnejn hawnhekk għal ormi. Imma kuljum, kuljum il-Domenico Savio San Juan Bosco raħet jipprova jivvinta l-penitenzi. Għallu Domenico hija law, kien għadu żgħaj Domenico xi 10 snin. Għallu ma ridekx tivvinta penitenzi. Allu għax nagħmel, għallu Domenico Savio il San Juan Bosco. Allu hu paċenzja ibni b'dak li jiġrilek isħana, hu paċenzja bisħana, tiġi l-kesħa, hu paċenzja, għax il-paċenzja huwa kejl li tiċħad lilek innifsek u terfa salibek. Aħna ħafna drabi ma nifmux l-erf ta' Ġesù, illum nitolbu jagħtina dil-grazzja biex tħobb tittieħu paċenzja. Biex tħobb tittinsa lilek innifsek, mhux kollox tiegħek u kif jgħaddi minn moħħok bil-fors, min iħobb dad-diskors ta' Ġesù li tiċħad lilek innifsek li terfa' salibek jifhmu malajr. Fi kliem ieħor Ġesù x'jrid? Li aħna nimmaturaw fl-imħabba.